Min barra li kkawża l-mewt ta' Pelinkaja Jeremy Camilleri tkun akkużat li kkawża total ta' 51,231 euro f'danni fuq proprjetà privata. It-tnejn il-Maġistrat Rachel Montebello semat aktar xieda kif komplet il-kumpilazzjoni tal-provi kontra Camilleri. Fost l-ewwel xieda kien hemm rappreżentant mill-Leża li qal lill-qorti li fit-22 ta' Jannar jiem wara li Camilleri qatel il-Pelinkaja l-imputat kienet ħalset multa ta' sewqan eċċessiv, multa li ħarġet fuq l-istess BMW li juża Camilleri. Fost ix-xhieda l-oħra xiet ukoll il-General Manager tal-Food Chain Limited, il-kumpanija li topera ristoranti tal-KFC f'Malta, li qal lill-qorti li total ta' 37,012 euro intefqu biex jissewwew il-ħsarat ikkawżati meta l-karozza kienet qed tinstaq minn Camilleri spiċċat fl-istabiliment tal-ikel fejn hemmhekk kisser l-amara u l-faċċata tal-ħanut u kif ukoll ikkawża telf ta' dħul waqt li saru it-tiswijiet meħtieġa. Xed ukoll Paul Puħaġar, id-direttur tal-pompa tal-petrol Poland Rocco, li wkoll ġarbet ħsarat estensivi mill-BMW ta' Camilleri. Il-kont totali għat-tiswijiet kien 14,219 euro illi wera żewġ invoices lil-qorti. L-avukat Xazo Kaznafi, wieħed mill-avukati li qed jidher bħala parti ċivile, staqsal Puħaġar min kien ikollu aċċess għal filmati ta' CCTV tal-pompa tal-petrol qabel ma dawn ingħataw lill-pulizija. Ix-xut wieġeb li l-pulizija kienet marret dritt id-dar tas-sidien u kienet ġabret il-filmati minn għandhom. Aħna ma missejna xejn, stqar ix-xut. Wara xedet Mariella Aquilina sit il-pompa tal-petrol li konfermat li l-pulizija kienet żaret id-dar tagħha fit-3 ta' filgħodu, imbagħad kienet akkumpanjati l-uffiċjal tal-pulizija fl-uffiċċju tagħha biex tgħaddi l-filmati. Xut oħra Fiona Brinkat li kienet naqset milli tidher meta ġiet imħarka l-aħħar seduta lanqas ma deret għas-sessjoni tal-lum minkejja li ġiet notifikata. Il-qorti ordnat biex il-pulizija takkumpanja għas-seduta li jmiss. Il-kumpilazzjoni se tkompli fl-10 ta' Mejju f'nofsinhar u fi 17 ta' Mejju fil-11 ta' filgħodu u fil-25 ta' Mejju fil-11 ta' filgħodu.